Meta għadu qed jipprova jsib saqaħ għax ilu biskap ftit aktar minn xahar, Adrian Delia huwa maħnuq fi kriżi b'gambetti u bsaten fir-roti li qed issib min nies fil-partit li suppost qed imexxi. Dan is-sentiment kien espress sew fil-gazzetti kulħadd u lillum li t-tnejn li huma rrappurtaw bi prominenza dak li qed iħabbat ma' wiċċu bħalissa il-Kap Nazzjonalista. Wara diversi rapporti li hemm li numru sew ta' deputati fil-grupp parlamentari huma lesti jisfiduċjaw il-kap tal-oppożizzjoni, numru ta' partitarji nazzjonalisti nfexxew jiżvugaw il-frustrazzjoni tagħhom fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Naqbel 150% mal-ewwel persuna li tkellmet dwar l-inkwiet li qed jippruvaw jaqalaw mhux kif għattintinis minn barra mill-partit, nies ġol partit li qegħdin jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jidhru. Fl-istess intervent kien hemm botta ċara li jsejmin Busuttil. Mhux għamilha ċara mill-ewwel illi hu mhux beħsiebu jieħu parti għall-elezzjoni ta' kap tal-partit. Inħallu l-kap tal-partit il-ġdid tagħna il-maħbub Adrian Delia jaħdem għalina. Grazzi ħafna. Minn ġewwa tal-partit qegħdin jippruvaw ikissru lill-partit u jiftaħru jgħidu li huma nazzjonalisti. Mhumiex nazzjonalisti le. Ma dawn il-kummenti kien hemm oħrajn li jirriflettu dak ir-rapportat fil-Gazzetta Illum. Li rapportat kif id-deputati imlaqma bħala ribelli qed jistennew il-mument opportun biex jitolbu il-vot sikriet ħalli għaxtu il-barra lil Delia għaliex għandu dellijiet koroħ fuqu. Ħafna dellijiet, ngħidu hemm xi dellijiet fuq il-kap preżenti tagħna. Jiena testarat u vvotajt. Però il-ħaġa li nikkritikaw dak il-persuna li għax qed jikkritika l-kap qed jagħmel ħażin, huwa ħażin minnu fih. Sa dan it-tant Pier Portelli qed jidħol għall-laqat ma' Adrian Delia. Xhieda ta' kemm Delia m'għandux iżjed fuq min iserraħ. Fil-fatt fl-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, il-ġimgħa attendew biss 13 deputat fejn fost l-oħrajn ma attendex Beppe Fenekazami li skont ir-rapport tal-kulħadd iż-żewġ avukati prabtiet ma' Birkirkara qishom kelb u qattus. Intant Pier Portelli kien fost dawk li tefgħu isimhom għall-elezzjoni tal-Eżekuttiv biex tibqa' il-possibilità li min hemm jilħaq segretarju ġenerali jew jibqa' sempliċiment konsulent ta' Delia. Għall-elezzjoni tal-Eżekuttiv ikkontestaw 58 ruħ għal 18 post. Bil-kulħadd tirrapporta li hemm żewġ gruppi bejn dawk favur Delia u oħrajn kontrih u t-tnejn li huma qed jagħmlu il-manuvri. Fil-fatt imkejjen fl-istamperija sostnew li n-nomini kellhom jagħlqu it-tlieta. Iżda iż-żmien il-ġebbet sal-ġimgħa biex bekk dawk li għadhom jiġbdu l-ispakk fid-dar ċentrali ikunu jistgħu jagħmlu xogħolhom.